Għall-istaġun tas-sajf, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jkollha skeda li toffri aktar minn 100 rotta minn u lejn 32 pajjiż. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Din il-ġimgħa ġiet inawgurata rotta ġdida fil-Ġermanja hekk kif l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa l-ewwel titjira minn Memmingen fil-Bavarja. Il-linja tal-ajru Ryanair se tkun qiegħda topera żewġ titjiriet fil-ġimgħa lejn din id-destinazzjoni fil-Ġermanja u bekk tkompli ttejjeb l-aċċessibilità ta' dan is-suq tant popolari mal-pubbliku lokali. Żvilupp interessanti oħrajn fir-rigward tal-Ġermanja jinkludu ir-ritorn tal-Eurowings b'titjiriet lejn Hamburg u Düsseldorf wara nuqqas ta' 5 snin, kif ukoll il-bidu mill-ġdid ta' titjira fil-ġimgħa lejn Baden-Baden fil-reġjun tal-Black Forest. L-Air Malta se tkun qiegħda topera żewġ titjiriet fil-ġimgħa lejn Nizza bħala parti mill-iskeda tas-sajf. Nizza hija biss rotta waħda mill-ħafna li se jkunu qegħdin jaqdu l-Gżejjer Malti ma' Franza. Konnessjonijiet oħrajn jinkludu sa 6 titjiriet kuljum lejn Pariġi, żewġ titjiriet fil-ġimgħa lejn destinazzjoni sinonima mal-inbit ta' Bordeaux u żewġ titjiriet fil-ġimgħa lejn Nant. Fil-majestral tal-pajjiż, l-Italja li huwa l-aktar suq popolari mal-Ajruport Malti se tkun qiegħda tgawdi mill-akbar numru ta' konnessjonijiet matul dan l-istaġun. In-netwerk ta' rotot fl-Italja huwa mifrux ma' tramuntana b'titjiriet lejn bliet bħal Bergamo u Milan, sa nofsinhar titjiriet lejn postijiet bħal Bari, Napli u Sqallija. Lil minn dawn id-destinazzjonijiet popolari wieħed jista' jtir lejn qatt ta' postijiet oħrajn bħal pajjiżi Skandinavi tad-Danimarka, in-Norveġja u l-Iżvezja u Iżrael u Dubaj fil-Lvant Nofsani fost l-oħrajn.